Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-Glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-Glorja meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-art. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bi grazzja mamlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-Glorja, meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba' misteru minn tal-Glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema jibda fl-art. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulejmijak. Imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tal-Glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata sultana tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li titin kif is-sema jibda fl-art. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Slima lik Sultana, tal-ħniena, ħajja l-ewwa ta' matana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna niku nolfu dan għal-wit ta' dmu. Eħmel avokata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina radana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, verġni men. L-opalina qaddisom malla, skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem li jistrieħu fis-sliem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu il-qattal b'tagħna, Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinità qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla,
imqazza xebba ta' ġbejbiet, Om ta' Kristu, Om il-Knisja, Om tal-Grazzja ta' Alla, Om li żiet safja, Om li żiet nadifa, Om muxebba, Om bla teba, Om li tistħoq l-imħabba, Om tal-aġeb, Om tal-pariri tajjeb, Om ta' min ħalaqna, Om ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta, xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tjiba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' lavorju, dar ta' deb, arka ta' rab tal-ġdida, bib ta' sema, kewba ta' filodu, saħħa tal-morda, ken tal-midimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-apposti, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla miner l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-Rużarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja, tlopalina għaddisom malla, nitolbu. O Alla li rrit li matħabira tal-anġlu, li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija, għatina nitolbuk li nistqarruhom malla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja, San Giuseppe ta' qalb safja, San Giuseppe ta' qalb safja,